Laqda tan nar 22 ta' frar Birzebuġa fiħdan is soċjetà fil-Armonika San Pietru Banda Birzebuġa kisbu suċċess fil-festival tal lob tan nar tal-art mekkanizzat ta' din is sena Barra um li huma rebiħa tal-festival, laqda tan nar 22 ta' frar Birzebuġa klassifikaw bħala rebiħa tal-aqwa prodotti fil-waqt li rebħu kol il-premju għall-originalità. Tkellimna ma' emman Farrugia dwar il-livell oli tal-irdieden u l-spettaklu li tat laqda tan-nar 22 ta' frar bir zabuġa nar 22 ta' april illi għadda. U għaspiegħanna aktar dwar l-unuri li kisbu u xi fisser għal-jom dan is suċċess Għalina t-fisser ħafna u l ewwel unur għalina nkap bħala raħal, irbaħna l-festival għal-ewel darba. Ħdimna e liħ, Inna naħdmu għalih daw l-axar t-leċur, kemm minna ħata kamra kif nar kifu kol minna ħata n-nis li jaħdmu il ħadijt Inħarsu l-qoddim u biex namlu n-komplu festa s-sejka l-għajrit. Laqda ta' għannar 22 ta' frar ta' Birzebuġa setkunet tkun ċelebra dan il-sucċes u d ta' ringrazzjament fil-knisja parrokjali segwita b-marġ brijus mil-banda Birzebuġa ma' toruq tar-raħal.